fukati fil-ġlieda kontra din l-imxija tal-virus. Il-Gvern fakkar li biex jitrażżan it-tixrid tal-virus li vjaġġar lejn pajjiżna saħansitra ġie mwaqqaf bl-għeluq tal-ajruport u l-portijiet. Għaldaqstant mhux se jkunu permessi żbarki f'pajjiżna ta' immigranti irregolari kemm minn għaqdiet non-governattivi kif ukoll minn kull opra tal-baħar jew bastimenti ieħor. Kif lanqas ser jiġu garantiti xi riżorsi għal fini ta' assistenza lill-immigranti irregolari fuq kwalunkwe opra tal-baħar jew bastiment. Il-Gvern Malti temm ifakkar li għal bosta snin pajjiżna dejjem refa' pis aktar milli jiflaħ fil-qasam ta' l-immigrazzjoni irregolari. Minkejja riżorsi limitati u ċokun ta' pajjiżna bħala l-iżgħar stat membru tal-Unjoni Ewropea, Malta tatken lil eluf ta' persuni. Iżda bis-sitwazzjoni kif żviluppat u wara konsiderazzjoni fil-fond Malta ma fadlilha ebda għażla qaj li tieħu dawn id-deċiżjonijiet li jirriflettu ċirkustanzi straordinarji li ninsabu fihom illum. U bekk aħna intemmu din l-edizzjoni straordinarja tal-aħbarijiet. Insellmilkom. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Naduraw